Meta kont għadni studenta niftakar konna noqogħdu attenti għal lezzjoni tal-għalliema tax-xjenza meta kienet tispjega s-sistema riproduttiva tal-mara. Dan naħseb huwa importanti ħalli tfajla tkun taf eżattament x'qed jiġri ġo fiha. Huwa importanti li l-mara tkun informata minn età żgħira, minn teenagers, fuq is-sistema riproduttiva tagħha, kemm biex tkun taf x'inhu normal u kemm biex ukoll ovvjament nindunaw mbagħad istess tkun tista' tinduna meta hemm problemi. Pereżempju għadna naraw sal-ġurnata tal-lum pereżempju illi pereżempju mara taċċetta li waqt il-period titlef ħafna demm għax hi minn għaliha li jkun normali. Pereżempju naraw ukoll problemi fejn il-mara taħseb li jkollha infection meta huwa normali li jkun hemm ċertu tisfija madwar ix-xahar. F'dan l-aspett ikun hemm ħafna influwenza ġejja min-naħa tal-omm. Jiġifieri jekk isa l-omm kellha problema jew kellha kondizzjoni, hemm tendenza li t-tifla jkolli kollha. U t-tifla hi stess hi tgħid isa tar-razza jew bħal mammi. Allura ma tindunax li wkoll hemm problema. Għalhekk qisu informazzjoni u edukazzjoni fl-iskola tagħmel tajjeb biex ikollhom idea t-tfajliet x'inhu normali u x'mhuwiex. Is-sistema riproduttiva tal-mara għandha bosta funzjonijiet xi twettaq, b'mod partikolari li tipproduċi l-bajt neċessarju biex tinħoloq tarbija ġdida, kif ukoll biex din it-tarbija tikber tul id-9 xhur ta' tqala. Jekk nibdew mill-età żgħira nistgħu nitkellmu fuq pereżempju l-età ta' meta jiġi l-ewwel period. Nafu li jista' jibda mill-età ta' 9 snin. Normalment ħafna tfajliet ikollhom il-period sakemm ikollhom 14, però ġieli nagħtu ċans anke sa 16-il sena. Mbagħad hemm il-problema tal-period meta ma jkunx regolari jew irregolari. Ukoll nagħtu ħafna ċans għaliex hemm tendenza li jibdew il-problemi u mbagħad is-sistema tal-mara tirranġa ruħha waħedha. Hemm ukoll il-problema pereżempju ta' ġieli tfajliet żgħar ikollhom very heavy periods u dan jista' jirriżultalhom f'anemija. Ta' min insemmi at this point hija li peress li r-rata tal-obeżità fit-tfal qed tiżdied ukoll ir-rata ta' meta naraw problemi għaliex nafu li l-obeżità hija relatata ma' problemi fil-hormones. Apparti fuq barra, is-sistema riproduttiva tal-mara tkompli wkoll fuq ġewwa. Mela kif ġa spjegajna, is-sistema riproduttiva tal-mara as a general rule tikkonsisti fil-għeniqiet tal-bajt li ngħidulhom l-ovaries li normali jkun hemm waħda fuq kull naħa illi l-funzjoni tagħhom hija li jipproduċu l-bajda illi mbagħad jiġi it-tube qisu u jiġbor l-bajda, għandek jiġifieri ngħidulhom il-fallopian tubes, li waslu l-bajda għal ġol-utru fejn jekk ikun hemm pregnancy, il-bajda li tkun ġa fertilizzata fit-tubi ħataqbad isa ġol-inforra tal-utru u tibda tagħmel il-funzjoni tagħha hemmhekk. Insibu wkoll lon tal-utru illi mbagħad ovvjament qed iżomm it-tqala u mbagħad meta jasal iż-żmien jiġifieri ħajinfetaħ biex isir it-twelid il-vaġina u l-parti ta' barra. Bħalma nsemmu dejjem għandna nieħdu ħsieb li nagħmlu check-ups regolari, ħalli bekk jekk ikun hemm xi problema nindunaw mill-ewwel. Liema huma dawk it-testijiet u check-ups li tfajliet u n-nisa għandhom jagħmlu b'mod regolari? Normalment, sakemm ma jkunx hemm problemi fil-period żej ngħidu jew qed jiġi too much jew too little, normalment qisu ma nibdewx b'testijiet minn età żgħira, però once li mbagħad il-mara t-tfajla tibda attività sesswali huwa importanti li normalment mill-età ta' madwar 20 sena nibdew nagħmlu l-smear test regolari. Dan ukoll apparti l-smear test nagħmlu dak li jgħidulu il-pelvic examination fejn it-tabiba teżamina l-organi sesswali biex tindunek kemm xi problemi. Issa l-ultrasound jista' jsir kemm bħala rutina u kemm jekk nissuspettaw li hemm xi problema. Biex iktar nkunu nittestjaw
Fil-font, il-problema tal-ultrasound li sikultant insibu ċertu, pereżempju, ċesti li jista' jkun li jmorru waħedhom u li dawn imbagħad se nikkawżaw ħafna ansjetà lill-pazjenti sakemm naraw li kollox sew ħanajtek. Tikka aktar dwar saħtek. Ħafna drabi nagħmlu minn kollox biex nassiguraw is-sigurtà tat-tfal tagħna u ta' kull min ikun qrib tagħna. Però riċerkaturi li fid-djar tagħna xorta waħda għad hemm bżonn ta' ħafna attenzjoni. Jidher li inċidenti b'nirien għadhom komuni ħafna fid-djar u ħafna drabi minħabba nuqqas ta' attenzjoni. Stħarriġ li sar minn sptar fl-Ingilterra juri li ħafna każijiet ta' nirien fid-djar ikunu kawżati minn wires ta' dwal mikxufa u li jixxarbu bl-ilma. Min analiżi ta' djar jidher li ftit huma dawk id-djar li fihom wieħed isib kutra apposta biex tintuża f'każ ta' nar. Ħafna ammettew ukoll li ma jagħtux każ li meta jsajru ipoġġu l-manku tal-borma in-naħa ta' ġewwa. 25% ta' dawk intervistati qalu li jħobbu jużaw xemat bħala tiżjin u li ġieli jorqdu mingħajr ma jitfu dawn ix-xemat. Importanti li wieħed jagħti każ ta' dawn l-affarijiet żgħar li jistgħu ibedu ħafna perikli. Tikka aktar dwar saħtek għada.